Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena n-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali żdiedet b'91.5 miljun euro meta imqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Iċ-ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru l-bejn Jannar u Ġunju n-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali laħqet is-772 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' 13.4% fuq is-680 miljun euro li ntefqu fl-istess perjodu is-sena l-oħra. L-NSO rapporta li l-akbar żieda kienet reġistrata fil-pensjonijiet tal-irtirar b'żieda ta' kważi 36 miljun euro minħabba li iktar minn 2000 persuna bdew jieħdu l-pensjoni ta' żewġ terzi. Il-pagamenti f'benefiċċji kontributorji inkluż pensjonijiet żdiedu b'56.5 miljun euro għal 605 miljun euro. Pensjonanti tal-irtirar, invalidi u romol kienu l-akbar benefiċjari. Bejnietom tħallsu 525.5 miljun euro bħala pensjoni u 72 miljun f'bonus li jirċievu mal-pensjoni. Miġbura fl-imkien kienu jgħoddu għal iżjed minn 55 miljun euro aktar minn dak li tħallsu fl-istess perjodu fl-2023. Dan kien dovut l-aktar għal żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa fir-rata tal-pensjonijiet ta' sigurtà soċjali u għall-aġġustament tal-ogħla dħul pensjonabbli li beda jseħħ minn din is-sena fil-pensjoni tal-irtiraru tar-romol ta' eluf ta' persuni li twildu qabel l-1962. In-nefqa fuq il-benefiċċji mhux kontributorji li jinkludu l-pensjoni ta' diżabilità, l-in-work benefit u children's allowance żiedet b'26.5% biex laħqet il-167 miljun euro. L-akbar żieda ta' 15.5 miljuni kienet għal benefiċċju addizzjonali tal-għoli tal-ħajja li benefikaw minnu aktar minn 98,000 ruħ. Fl-istqarrija l-Ministeru għall-Politika Soċjali qal li dan kien l-akbar investiment ta' kull żmien bl-akbar żieda li ġiet reġistrata għal dan il-perjodu. Qal li dan l-investiment fuq pensjonijiet u benefiċċji soċjali fl-ewwel 6 xhur biss tal-2024 kien kważi daqs it-total ta' sena sħiħa li kien ingħata fis-sena 2012. Dan ifisser li l-investiment soċjali fuq il-pensjonijiet u benefiċċji soċjali sal-aħħar tal-2024 se jkun kważi irdoppja fuq 12 sena ilu. Temmejt li l-Gvern qiegħed iħoss il-puls tal-poplu b'mod reali u bil-politika tiegħu qed iħalli aktar flus fil-bwiet tan-nies.